L-investiment soċjali fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena kiber bi kważi 92 miljun euro għal aktar minn 772 miljun. Dan kien l-akbar investiment ta' kull żmien li qatt sar f'pajjiżna, bl-akbar żieda li qatt ġiet irreġistrata għal dan il-perjodu. Biss l-investiment fuq il-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali fl-ewwel 6 xhur tas-sena kien kważi daqs it-total ta' sena sħiħa fl-2012, l-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista. Dan ifisser li l-investiment soċjali sal-aħħar ta' din is-sena se jkun kważi irdoppja fuq 12-il sena ilu. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO urew li l-investiment totali fuq benefiċċji kontributorji u dawk mhux kontributorji bejn Jannar u Ġunju żdied bi 13.4% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Il-pagamenti f'benefiċċji kontributorji inkluż il-pensjonijiet żdiedu b'aktar minn 56 miljun euro għal total ta' 605 miljuni. Pensjonanti tal-irtirar, tal-invalidità u tar-romol kienu l-akbar benefiċjarji. Bejniethom tħallsu aktar minn 525 miljun euro bħala pensjoni, flimkien ma' 72 miljun euro oħra f'bonuses li jirċievu mal-pensjoni. Dan kien primarjament dovut ta' żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa fir-rati tal-pensjonijiet tas-Sigurtà Soċjali u għall-aġġustament tal-ogħla tħul pensjonabbli li daħal fis-seħħ għal din is-sena għall pensjoni tal-irtirar u tar-romol ta' eluf ta' persuni li twildu qabel l-1962. Fost l-investiment f'benefiċċji soċjali kien hemm dak immirat lejn tfal fil-familja u studenti f'tagħlim post-sekondarju. Kien hemm ukoll il-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja biex jagħmel tajjeb għall-effetti tal-inflazzjoni. Dan il-benefiċċju ħaduh mal-200,000 persuna li bejniethom ħadu aktar minn 18 miljun euro. U dim dawn iċ-ċifri il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal, Michael Falzon, tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jħoss il-pols tan-nies u jmexxi politika li tħalli aktar flus fil-but filwaqt li twieżen lil min jiflaħ l-inqas. Aħna tkollna dejjem gvern bruħ soċjali qawwija, illum qed nagħtu l-ikbar prova fejn qed naraw li n-nefqa l-investiment soċjali f'pajjiżna irdoppja fuq dak li kien 12 sena ilu. Dak huwa commitment li kellna, li għandna u li sibqa' jkollna l-futur. Nkunu hemm biex ngħinu lil kulħadd fis-soċjetà tagħna, partikolarment dawk li iktar jkollhom bżonn.